Il-Bank HSBC Malta ħabbar li laħaq ftehim finali dwar il-beħ tal-isma lil Kredja Bank. Il-Bank Grieg ser jixtri madwar 70% tal-isma għal valur ta' madwar 200 miljun euro. L-HSBC Bank Malta ħabbar ukoll li laħaq ftehim mal-Union tal-Bankiera l-MUBE dwar it-tilwimiet industrijali pendenti u stqar li ser jagħmel numru ta' ħlasijiet lill-impjegati li jikkwalifikaw għal dan il-ħlas. B'kollox jidher li ser jinħarġu mal-10 miljun euro għal dan il-ftehim mal-impjegati tal-bank. Intant il-beħ tal-isma lill-Bank Grieg huwa suġġett tal-approvazzjonijiet tal-awtoritajiet finanzjarji lokali u Ewropej. Matul is-sajf li għadda il-Kredja Bank kien qal li ser iżomm lill-impjegati tal-bank lokali fuq kondizzjonijiet relattivament l-istess għal tal-inqas sentejn minn meta jsir it-trasferiment tal-assi. Kredja Bank, il-ħames l-akbar bank fil-Greċja skont l-assi totali tal-banek Griegi, joffri servizzi lil madwar 300,000 klient u għandu 65 fera madwar il-pajjiż kollu. Il-kap eżekuttiv ta' Kredja Bank Eleni Vrettu kienet saħqet il-tir tal-bank u li jiġi integrat b'mod b'saħħtu fis-suq lokali. Dan apparti li tkellmet ukoll dwar kif ser jagħmlu minn kollox sabiex jiġi l-investiment lejn Malta. Il-kap eżekuttiv tkellmet ukoll dwar dan l-impenn tal-kumpanija lejn l-impjegati u l-klijenti tal-HSBC Bank Malta.